Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Malta rċevit l-ewwel pagament ta' 52.3 miljun euro fotjiet taħt il-faċilità li rkupru reżiljenza tal-Unjoni Ewropea magħruf bħala l-RRF. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Gvern li fiha ġie spjegat li l-Kummissjoni Ewropea ddiet dan il-pagament wara li pajjiżna laħaq il-miri u wettaq ir-riformi maqbula mal-Kummissjoni Ewropea. Il-pagamenti taħt l-RRF huma bbażati fuq ir-riżultati miksuba u jiddependu fuq l-implementazzjoni tal-investimenti u r-riformi deskritti fil-pjanijiet rispettivi tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea għall-irkupru u reżiljenza. B'kollox pajjiżna laħaq 19 stadju mira importanti li jinkludu miżuri importanti bħal l-adozzjoni ta' strateġija biex itnaqqas l-iskart permezz ta' riċiklaġġ fis-settur tal-kostruzzjoni, l-introduzzjoni ta' faċilitajiet għall-uffiċini li jippermettu lill-impjegati taċ-ċivil jaħdmu bir-remote working, riformi biex tingħata spinta lir-riċerka u l-investimenti industrijali, strateġija nazzjonali kontra l-frodi u l-korruzzjoni, riformi għad diġitalizzazzjoni tas-sistema ġudizzjarja u ħatriet ta' mħalfin u maġistrati addizzjonali fil-qrati ta' Malta. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Fondi Ewropew u l-Artijiet Silvio Xkembri qal li dawn il-fondi huma xhieda tal-ħidma kbira li wettqet Malta biex jiġu implementati numru ta' proġetti li qegħdin jgħinu b'mod konkret lil pajjiżna. Minnaħat jew is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet fakkar li f'Jannar li għadda il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen faħret il-ħidma tal-Gvern Malti u tat ċertifikat pożittiv għall-ħidma u l-isforzi li wettaq pajjiżna. Illum daħlu fil-kaxxa ta' Malta 52.3 miljun euro sa m'għadniex nitkellmu fuq se nirċievu l-flus qed ninnegozjaw il-flus. Issa effettivament daħlu l-flus. Dan huwa ċertifikat ieħor ta' kemm il-Gvern Malti qed jagħmel xogħol tajjeb bit-twettieq ta' dan il-pjan għax kieku ovvjament kieku xogħol mittiċettablu tajjeb il-flus ma jitlux. U din hija relazzjoni li bnejna mal-Kummissjoni Ewropea u se nkomplu nibnu fi żmien li ġej.